Kmieni tnejn filgħodu uffiċjali tad-Dwana rnexxilhom b'suċċess iwaqfu Russu li ġie Malta permezz ta' titjira mill-Latvja li ġo bagalja kien qiegħed iġorr 19,000 sigarett tal-kuntrabandu lesti sabiex jiġu mibjuwa illegalment f'pajjiżna. Qabda li tingħaqad ma' oħrajn li d-Dwana wettqet fl-aħħar jiem kif bejn il-jiem tal-Ġimgħa u l-Ħadd uffiċjali tad-Dwana rnexxilhom iwaqfu 11,940 sigarett tal-kuntrabandu li diversi minnhom kienu diġà qegħdin jinbjaw illegalment. Il-każijiet ġew mudija lill-Pulizija għal iktar investigazzjonijiet, pulizija li huma fost l-ikbar kollaboraturi ma' Dwana kif spjegalna George Sherry, direttur ta' Dwana. Iva, nistgħu ngħidu li mal-Pulizija aħna bħala Dwana naħdmu dejjem hekk kien u ovvjament hekk irridu nibqgħu nagħmlu. Rigward entitajiet barranin, kostantament naħdmu ma' dawn l-entitajiet, nirċievu informazzjoni u affarijiet oħra. Minn barra dawn il-qabdiet, id-Dwana Maltija waqfet żewġ bagalji oħra b'konsenji simili maħsuba għal Spanja u nfurmat li Dwana Spanjola li mal-wasla tagħhom arrestat l-sidien ta' dawn il-bagalji. Sherry spjegalna kif dawn it-tip ta' sigaretti jiddaħlu f'pajjiżna mingħajr ma tiġi mħallsa l-ebda taxxa fuqhom u għalhekk huwa ta' importanza għall-Gvern Malti li din it-tip ta' attività tiġi mrażna. Importanti għax hemm l-evażjoni ta' dazi, dawk id-dazi u jkunu qed imorru f'kanali oħrajn fejna biex jingħataw benefiċċji skejjel saħħa u affarijiet oħra. Apparti minn hekk irridu ngħidu wkoll li min investa f'dik l-erja importazzjoni legali ta' sigaretti jkun qed jinstaraqlu ħafna mix-xogħol tiegħu pjuttost dak ix-xogħol ikun qed jitlaq f'ekonomija sewda. Sherry stqarmana li din it-tip ta' attività iġġor konsegwenzi ħorox. Ma dak li jibbieħ u jimporta rridu ngħidu wkoll li anke min qed jakkwista dawn it-tip ta' sigaretti jridu ninkludu wkoll hemm multi li jibdew minn 250 euro għal sempliċement sigarett wieħed u jibqgħu telgħin skont l-ammonti li jkunu qed jinqabdu. Intant hemm il-ħsieb li ssir kampanja ta' edukazzjoni sabiex in-nies ikunu infurmati bil-ħsara ekonomika u mhux li dan l-abbuż joħloq f'pajjiżna.